Fernezija biex ikun ikkontrollat l-attakk li għaddej fuq Simon Busuttil minn ġewwa u minn barra bejn il-ħadd u tnejn ingħatat direzzjoni lil numru ta' kandidati u uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista biex fil-ġimgħat li ġejjin jiktbu fil-gazzetti. Il-linja li ngħatatilhom mill-Uffiċċju tad-Direttur Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet hija dik li fl-artikli tagħhom irid ikun hemm il-messaġġi li Simon Busuttil bidel il-partit. Intqal lilhom li rrid jingħad li dan bidlu minkejja li ħadu wara telfa ta' 36,000 fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Din id-direttiva ngħatat f'mument fejn ftit ġimgħat qabel jibdew il-festi tal-indipendenza qed tiżdied il-pressjoni fuq Simon Busuttil. Tant li fl-aħħar jiem minn pressjoni interna qed tiżdied dik esterna bl-artikli ta' Simon Merċija u Noel Grima fl-aħħar jiem iħallu lil dawk qrib Simon Busuttil diżappuntati għall-aħħar. Simon Merċija wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista kiteb li l-Partit Nazzjonalista qed jidher iktar u iktar opportunist u l-kap dajjef iktar minn qatt qabel. Saħansitra wissa kif bl-istil adottat li l-Partit Nazzjonalista qed jissogra telfa kbira oħra. Kiteb ukoll Noel Grima li qal li jidher li mhux impressjonat bil-grupp parlamentari ta' Simon Busuttil. Filwaqt li ta' elenku ta' nuqqasijiet oħra, Grima kiteb li l-ikbar disappunt u Simon Busuttil innifsu.